It-tlieta filgħodu saret is-sitt edizzjoni tal-pellegrinaġġ tal-muturi li din is-sena ġiet organizzata blan li jinġabru l-fondi għas-Soup Kitchen tal-Belt Valletta. Din tradizzjoni li ssir kull sena f'jum Santa Marija. Is-sewwieqa telqu miħdejn il-Knisja tal-Imġar u saqgħu l-muturi sal-Knisja ta' Ħaddingli fejn għaddew minn diversi lokalitajiet differenti. Huma saqgħu f'pellegrinaġġ wara van misjuq mill-Kappellan tal-Imġar Dun George Kembri li kellu xbija ta' Santa Marija u tal-vari titolari taż-żewġ parroċċi. L-Arċiprit ta' Ħaddingli l-Kanonku David Varrugia bierek is-sewwieqa kif ukoll il-muturi tagħhom. F'kumment ma' Net News spjega l-importanza ta' din l-attività. Organizzajna dan il-pellegrinaġġ mhux biss bħala l-parroċċja ta' Ħaddingli imma flimkien ma' tal-Imġar. Aħna lill-festa ta' Santa Marija l-qofol liturġiku tagħha ma niċċelebrawx illum imma l-ħadd li ġej ħadd fuq il-15 ta' Wissu. Nibgħet kien il-ħsieb li jsir pellegrinaġġ bil-muturi li fl-istess waqt id-donazzjonijiet li jagħtu huma brisq il-karità, allura hija rajdu kollha l-karità. Diversi sewwieqa wkoll tkellmu ma' Net News fejn spjegaw ir-raġuni għal ddeċidew li jieħdu sehem fil-pellegrinaġġ. Jiena l-Madonna nħobbha ħafna, għandi xi ħaġa għalija, meta jkun hemm dejjem immur. U tagħti xi ħaġa tal-flus għal dawn nies imsieken li biex jixtru biex isibu biċċa ħobs, għax hija tal xi ħaġa ukoll. Li tgħin huwa l-isbaħ ħaġa fil-ħajja. L-għan tagħha huwa bħala ringrazzjament ta' Marija Santissima, imtalla s-sema, u hija pellegrinaġġ biex taqqet dak li huma dilettanti tal-muturi mal-festa ta' Santa Marija. Is-sewwieqa nnataw ċertifikat tal-li pparteċipaw kif ukoll tifkira tal-okkażjoni. Huma kienu mistiedna jagħtu donazzjoni fejn sa tmiem il-pellegrinaġġ inġabret is-somma ta' 540 euro brisq is-Soup Kitchen tal-Belt Valletta. Il-parroċċi ta' Ħaddingli u l-Imġar ikkollaboraw ukoll maċ-Ċentru Nazzjonali tat-Trasfużjoni tad-Demm sabiex f'dawn il-lokalitajiet il-pubbliku kellu ċans jagħti d-demm.